Xi ħadd li jista' jagħmel l-ewwel qari? Żewġ affarijiet importanti. Aħna ħanieħdu sehem fl-akbar talba. Mhix xi ħaġa żgħira li Ġesu fuq l-altar fil-konsagrazzjoni jerġa' jsir l-istess li ġara fuq il-Kalvarju, jagħtina lilu nnifsu. Però jagħtina lilu nnifsu, aħna mbagħad ħaniċċelebrawh imqajjem mill-mewt, rebbieħ fuq il-mewt, rebbieħ fuq id-dnub. Allura noqogħdu attenti anki l-kliem ikun profond. Xi ħaġa oħra. Ħajkellemna Alla l-ewwel nisemgħu il-kelma sa jgħidli llum. Lil kull wieħed minna ħajdilna xi ħaġa differenti. Nisemgħuha għax dik tkun il-messaġġ ta' Alla li llum. Fil-fatt, fil-qari hekk ħajjibatilna lil xi ħadd li jgħallimna u fil-Vanġelu xi ħadd jgħallem b'awtorità u dan hu Ġesu. Fl-ewwel qari naraw Mosè li ġie qablu kien jirrappreżenta lil dak li kien ġej lil Ġesu. Imbagħad fil-Vanġelu stess in-nies qalu minnu dan jgħallem b'awtorità minn għalilna llum Ġesu ħajjallimna. Imbagħad kemm sabiħa jagħtina lilu nnifsu, għalfejn jagħtina lilu nnifsu biex jibdilna fih. Meta nisma' l-kelma x'ħajjgħidli noqgħod attent għalija biex dik il-kelma mbagħad tibdilni f'Ġesu kemm xi ħaġa sabiħa. Noffru lilna nfusna l-offerta lil missier jerġa' jagħtina lill-ibnu biex jiġi ġoffrilna u jibdilna fih. F'dawn is-sentimenti nagħtu bidu nqumu bil-wieqfa, inkantaw flimkien.
Hekk aħjar. Kemm hu sabiħ li nġbarna hawnhekk hekk taħt il-ken tal-Madonna ta' Pinu. Sabiex verament tkun il-ħarsien tagħkom, tagħna l-koll. Hekk fl-aktar mument delikat li fih hekk ħafna minnkom qegħdin jistennew it-tarbija. Jinaqdu magħna fit-talb ukoll xi koppji li ma setgħux ikunu magħna minħabba l-Mart u anke l-Isqof Anton. Ejjew mela nitħejjew għal din il-laqgħa tagħna mal-Mulej f'din l-Ewkaristija. Nitolbuh verament jimlina bl-imħabba tiegħu u jġeddidna bil-kelma li ser jagħtina u kif ukoll ġismu stess, ħajtu kollha biex lilna jsostnina u jqawwina u jgħajjixna. Ejjew nitolbuh maħfra ta' kull nuqqas ta' mħabba fil-ħajja tagħna. Maħfra ta' kemm il-darba doqna l-mewt, bas sabiex hu bil-maħfra tiegħu jerġa' jagħtina l-ħajja. Ngħidu għalhekk flimkien Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Nrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qattalb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil xulxejn b'imħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Deuteronomju. Mose kellem lill-poplu u qal: Il-Mulej Alla tiegħek iqajjimlek profeta bħali minn ġensek, minn fost ħutek, lilu għandkom tisimgħu. Dan kollu skont ma tlabt int stess lill-Mulej Alla tiegħek fil-ħoreb f'jum il-għaqa, meta qed jalla ma nisimgħux aktar leħen il-Mulej Alla tiegħi u ma narax aktar dan in-nar iħeġġeġ ħalli ma mmutx. U l-Mulej qalli: Sewwa għamlu li tkellmu, jien inqajmilhom profeta bħalek minn fost ħudkom. Inqiegħed kliemi fuq fommu u jħabbrilkom kull ma nordnalu. Min ma jagħtix widen għal dan il-kliem li huwa jħabbar f'ismi, jien nitolbu kont tal-li jkun naqas. U jekk xi profeta jfettillu jgħid f'ismi ħwejjeġ li ma nkunx qabattu jgħid, jew inkella jħabbar f'isem Alla oħra, dan il-profeta ikun ħaqqu l-mewt. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħar lill-Alla flimkien ngħidu, mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-Mulej, la twebsux qalbkom flimkien, mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-Mulej, la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru blena lill-Mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blat ta' salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu ban tarat tal-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Flimkien, mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-Mulej, la twebsux qalbkom. Ejjew inqumuh u nixteħtu qudiemu għal kubtejna qudiemu l-Mulej li ħalaqna. Għaliex hu Alla tagħna u aħna il-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-Mulej, la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal merħba. Bħal dakinhar fil-massa, fid-deżert, meta ġarbuni u tawni missirijietkom. Għalhekk
raw dak li jien għamilt. Flimkien mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korinti. Ħuti, Iva, jiena rridkom bla ħsibijiet. Ir-raġel mhux miżżewweġ ħsiebu fil-ħwejjeġ tal-mulej, jiġifieri kif jogħġob lill-mulej. Min hu miżżewweġ ħsiebu fil-ħwejjeġ tad-dinja, jiġifieri kif jogħġob lil martu, u hu mifrud fih innifsu. Hekk ukoll il-mara mhix miżżewġa u x-xebba ħsiebhom fil-ħwejjeġ tal-mulej, jiġifieri biex ikunu qaddisa f'ġisimhom u fruħhom. Iżda l-mara miż-żewġa ħsiebha fil-ħwejjeġ tad-dinja, jiġifieri kif toġob lil żewġa. Dan qiegħed ngħidulkom għall-ġid tagħkom, mhux biex inxekkilkom, iżda għall-ġid tagħkom u biex tgħixu marbutin mal-mulej, bla tixrid ta' moħħ. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla qumu bil-wieqfa, ħanilqgħu l-aħbar it-tajba billi nkantaw flimkien l-Alleluja. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir. Dawk li kienu fart u dell il-mewt idda dawl għalihom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli tiegħu daħlu f'Kafarnawm. Malajr f'jum is-Sibt daħal fis-sinagoga u qatt jgħallem. In-nies baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta' u mhux bħal kittieba. Mela jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spirtu imniġġes u qabad jgħajjat u jgħid: aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret. Ġejt biex teqridna? Jien naf min int, il-Qaddiż ta' Alla. Imma Ġesu ikmandah: iskot, oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu mniġġes lir-raġel beda jħabbtu ħafna. Għajjat għajta kbira u ħareġ minnu. U l-koll staġbu u bdew jistaqsu lil xulxin u jgħidu: dan x'inhu? X'tagħlim ġdid mogħti bis-seta'. Sa li l-ispirti jimnizza jikmanda u huma joqogħdu għalih. U l-fama tiegħu xterdet malajr mal-inħawi kollha tal-Galilija. Il-kelma tal-mulej. Tifir lilek Krist. Kif qed fil-bidu nagħmlu sewwa illi nitolbu l-ħarsien ta' Marija u ninġabru hawnhekk f'mumenti hekk delikati ta' ħajjitna. U min jaf kemm hemm emozzjonijiet hekk fil-qalb tagħkom l-ommijiet. Min jaf kemm intom attenti, kemm għandkom kura, care. Intom li bħalissa ġoġu simkom qed iġġorbu dik it-tarbija l-ħajja. Jew intom missirijiet min jaf kemm bħalissa għandkom 700 sena sakemm taraw bajnejkom u tieħdu f'idejkom dak li għamlet l-imħabba tagħkom lejn il-mara. Għax dawn ikunu momenti fejn ikollok verament taħlita ta' emozzjonijiet. U jisek għandek bżonn xi ħaġa li iżommok, illi tagħtik direzzjoni. Da qisu bħal meta xi ħadd jafdalek xi ħaġa prezzjuża ħafna, ħafna f'idejk. Inti tifraħ ħafna, imma tibża ħafna wkoll.
Għax tibża li tiżbalja u tagħmel xi ħaġa li bla ma taf kif tkissirha jew titlifha. Tibża li ma tkunx taf minn fejn taqbad tibda, x'taqbad tagħmel, bħal donnu qisu laqqas tafda lilek innifsek hu. Qisu tibża li tagħmel xi waħda. Mhux tant illi tiġrilek xi ħaġa, jiena xi kultant hekk inħossni li l-sitwazzjoni narraqa jien, ma tantx qed nafda lili nnifsi kważi. U għalhekk tkun trid il-barka tal-Alla fuqek, kif qed titolbu intom illum bl-interċessjoni tal-Madonna. Veru li biex tbijet il-ħażejn, imma l-aktar biex ma tagħmilx xi ħaġa ħażina ħint, li ma tiżbaljax. Għax mill-esperjenza tiegħi li għandi jġieli għax-xaqta, ħasra, u ma jkun torta ħadd ma jkun tiegħi biss. U allura iva ikollok bżonn lill-Alla. Ikollok bżonn lill-Alla biex ikun id-dawl illi jdawlek u jmexxejk. U x'ħin noqogħdu miegħu qudiemu bħalma qegħdin bħalissa. Kif kienet tgħid Santa Teresa t'Avila minn Spanja, qudiemu nkunu fid-dawl. U nindunaw li meta s-soltu jisu konna għaddejjin biftit dawl kemm naraw, konna qed naraw hekk fuq ftit trapp, imma xejn kbir, jisu f'kamra fejn tkun modlama. Kemm tgħid kollox sew, m'intix tara kollox, imma donnu xejn nidħlu fid-dawl tiegħu ikun bħal dawl tax-xemx illi tidher anke labra illi tkun qed ittir fl-arja. Ma jimpurtax. Anzi aħjar. Il-mulejjenna naraw id-dettalji kollha. Kollha. U nifhmu kemm xi kultant ikollna taqlejb fil-kamra tagħna ta' ġewwa. Kemm ikollna taħwejt f'moħħna u f'qalbna u kemm xi kultant inkunu mifxulejn. U kemm nidħlu f'komplikazzjonijiet għal xejn. U allura nistaqsi għalfejn għandna bżonn li l-mulej idawwalna hekk b'dan il-mod. Jiena ngħid għax kollha kemm aħna nixtiequ li jkollna naqra ordni u li jkollna l-affarijiet f'posthom f'ħajjitna. B'tali mod illi qalbna tħossha f'posta bikwieta, illi nħossuna naqra bikwieti mistrieħa. Speċjalment fi żmien li qegħdin fih intom u tistennew il-baby. Bħalissa tkunu tixtiequ li tkunu iffukati fuqu. Qed tażlu żgur, qed tażlu fuq xiex tinkwitaw, mhux fuq kollox. Hemm affarijiet li titagħtu kasom, hemm affarijiet li tgħid aħjar le bħalissa. U lill-Alla tixtiequh jgħinkom tażlu ħalli tkunu ankrati, sodi, ma tċedux. Tixtiequ tkunu b'saħħitkom f'mument bħal dan. U ma tkunux mifxulejn fuq elf ħaġa oħra, mhux hekk. Għalhekk f'mumenti bħal dawn tafu li hemm bżonn teħilsu minn ċertu affarijiet, minn ċertu toqol. Tafu li bħalissa mhux mument illi toqgħod tissetilja ħafna issues u tieħu ċertu xogħol ġdejd. Mhux mument illi tibda proġett ġdejd jew titratta xi kwistjoni kbira jew tlaħħaq ma' dak u mal ieħor u li tieħu ħsieb illi toħroġ u li ssiefer jew taħdem u tistinka ħalli jirnexxilek tagħmel kollox. Mhux dak il-point bħalissa. Bħalissa nifhem li qegħdin f'mument li tridu tissimplifikaw l-affarijiet. Kemm jista' jkun sempliċi. Bħalissa tixtiequ tiffukaw. U dak li jiġri lil dak ir-raġel tal-Vanġelu li għadna kemm smajna illi kellu spirtu imniġġes quddiem Ġesu. Quddiem Ġesu illi kif qed l-ewwel kien id-dawl illi fid-dawl tiegħu joħroġ kollox, jingħara f'kollox. Issa dan dar-raġel kien fis-sinagoga u fis-sinagoga kien qiegħed hemm biex jisma' l-kelma t'Alla flimkien man-nies l-oħra. Allura ma kienx raġel ħażejn. Iwa allura imniġġes x'jiġifieri? Għax aħna mill-ewwel ngħidu li la kellu spirtu mniġġes kellu fih xitan. Orrad bil-mod. Ħanirraġunaw ftit. Imniġġes jiġifieri bħal meta aħna ngħidu jew għandi l-ilma tal-bejr jew tal-ispira mniġġes. X'jiġifieri? Mhux tajjeb. Ħażejn.
Imma x'jiġifieri imniġġes? Jiġifieri li ma dak l-ilma li hemm fil-bejr hemm element ieħor. Hemm xi ħaġa oħra mħalta miegħu. Ġifieri m'għadux ilma pur, ilma safi, imma mniġġes. L-istess dan ir-raġel, dan kien wieħed illi kienu timur is-sinagoga, kien qed jisma' l-kelma tal-Alla, imma kellu spirtu ħażejn fih. Forsi nnotajtu, x'in jitkellem ma' Ġesu jgħidlu l-verità. Jgħid li hu l-qaddejs ta' Alla. U veru, ekku, Ġesu għal-qaddejs ta' Alla. Imma jgħid ukoll li ġajt biex teqridna. U dak mhux veru. Ma ġiex biex jeqridna. Dak hu xogħlu x-xitan, anke magħna, idaħlek f'konfużjoni. Ix-xitan mhux ħajġalek tagħmel il-ħażejn ta' għax int m'intix ġewġ. Inti tarafhom l-affarijiet, it-tajbejn u l-ħżiena. Imma x-xitan xogħlu taf x'inhu? Illi jgħidlek biċċa verità, ħalli jifxlek. Idaħħallek ħsieb li jkun veru illi bih jieħdok x'imkien ieħor il-bogħod. Ħalli jaqtek minn Alla, ħalli jaqtek mill-oħrajn kista jkun ukoll u anke minnek innifsek. Tant li ma tkunx taf iktar fejniet. Ħanġibilkom xi eżempji li jiġru f'ħajjitna kuljum ta'. Ix-xitan jaf li jekk tmur il-quddiesa biex tieqaf titlob ftehim bil-kwiet, jaf li int ħadd inġabar fil-kwiet miegħek innifsek u ħassib lil Alla miegħek. Imma x'jgħidlek? Jgħidlek iva veru. Imma l-ewwel mhux aħjar teħles minn dik il-biċċa xogħol li għandek ħalli jkollok moħħok mistrieħ u mbagħad mawr bżax. L-ewwel ħeles minn dak it-trabil li għandek ħalli mbagħad veru tkun tista' tkun bil-kwiet il-Knisja. U x'jiġri? Tagħmel hekk u tispiċċa tiġri minn ħaġa l-oħra u ma tmur xejn. Jew jgħidlek fenna fien u li dak il-qassis jitkellem bla sens u forsi jkun veru. Jew dak id-dowm jew biex tfittex knisja oħra jidħollok dak il-ħsieb u għax dik il-knisja id-dawl tagħha ma joġobnejx. U hekk bit-tikka tispiċċa ma tmurx. Taf, pereżempju, illi jekk lir-raġel taħfirlu jew lill-mara taħfrilha ta' dik il-kilma żejda li qaltlek u terġa' tkellimha bis-sewwa, taf li tista' tirranġa kollox. Imma le, x'jiġri? L-ewwel irrida tispjega li sewwa. Irrida tispjega li kollox għalfejn qalt li hekk u mhux hekk. U x'jiġri? Dan il-ħsieb. Nerġgħu nispiċċaw niġġieldu. Ġillieda oħra kbira. Għax qabel irrid li kollox ikun ċar. Taf pereżempju illi x'kien ommok ħaterġa' tindaħallek fuq il-baby. Inti kieku taf tieħu ftit paċenzja bija. Taqbad tgħidilha thank you u tgħidilha issa naħseb jien. Thank you issa nara, taf li kieku jieqaf kollox hemm. Imma lex tagħmel. Issa trida tieqaf darba l dejjem biex tħallek bi kwietek u hekk ħadd titgħallem s'għandha 60 sena ta'. Le missa hemm bżonn titgħallem. Hemm bżonn tieqaf. Għax dan mhux xogħol li ħin kollu tindaħalli u tiddeċiedi fuq il-baby tiegħi. Għadu mank twieled. U x'jiġri? Minn għarik b'intenzjoni tajba, ħadd irranġa l-affarijiet u tispiċċa ġlied oħra. Ġlied oħra li qalet ħafna kwistjonijiet minn ta' qabel għax inti dejjem hekk u għax inti hekk u għax qatt ma ħallejtni u ma tkunx taf kif terġa' tiġborha. Hekk jagħmel ħsieb imniġġes, dak li jagħmel il-kliem tax-xitan jitfek band oħra. B'intenzjoni tajba, b'intenzjoni tajba. U allura qed taraw kemm għandna bżonn li ċertu ħsibijiet inkeċċuhom, insiktuhom. Letteralment kif għamel Ġesu, x'qal fem minnhom. Mill-ewwel, iskot, oħroġ. Alla jallimna nażlu. Dejni l-aktar ħaġa importanti illi tkun taf tażel. ċertu ħsibijiet issikkhithom tkeċċihom. Avolja jkunu jidhru tajbejn u dawk l-iktar diffiċli illi tkun taf tażel. Kemm hu sabiħ illi Alla jallimna nażlu dak illi veru jagħmlilna l-ġejt, mhux dak illi jidher tajjeb u mbagħad ma jkunx.
kemm hu importanti li Alla jgħallem lill-qalb tagħna. Jgħallimha kif teħles minn ċertu taħwit li qed ifixkilha u ma jħallinix bi kwietna. U jġibna qisna pupazzi xi kultant. Illi qas nkunu nafu x'inhu jiġrilna. Hemm bżonn illi neħelsu minn ċertu taħwit f'qalbna, ħalli qalbna tistrieħ. Hemm bżonn li jkollna qalb illi ma tkunx maqsuma bejn elf ħaġa, imma li tkun sħiħa, f'posta, ħatħobb. U meta ngħid tħobb biex tħobb ta' veru ta' mhux biċċa, mhux tikka, jew b'nofs kedda, imma li tħobb kompletament. U naħseb illi dejn il-ħaġa li għandkom bżonn biex tilqgħu għal dak kollu li hemm jistennikom. Għandkom bżonn qalb li tħobb. Dejn l-ikbar arma, l-aqwa ħaġa li jkollok bżonn biex taffronta l-ħajja. Ikun x'ikun dak li jkun ġej għalejk. Jiġri x'jiġri, jekk ikollok qalb li tħobb se tibqa' fis-sod. Alla se jkun magħkom, se jaħdem ejt fejt magħkom. Għal ġejt tagħkom, jgħid San Pawl. Għal ġejt tagħkom u tat-tarbija tagħkom. Allura il-kelma tiegħi fl-aħħar idejn, komplu fiċ-ċuħ, komplu fiċ-ċuħ. Bħalma qed tagħmlu llum, dejjem. Anke fl-aktar, anzi, iktar fl-aktar momenti delikati u ta' tfixkejl. Daħlu anke lill-Madonna fin-nofs, daħluha. Ħatilqa' likom, ħallitejnkom. Bħala illi tgħid, bħalma qalet fit-tiġ ta' Kana, għamlu dak li jgħidilkom hu. U ssibu l-mistrieħ ta' qalbkom. Fiduċjużi fl-għajnuna tal-lejun umu bil-wifqu fl-imkien nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'Mulej wieħed Ġesu Krist, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewijiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq l-yemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem f'hom il-profeti, fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Issa ħanejdu t-talbiet tal-fidili. X'intinat l-aħħar talba, dawk il-ġenituri li ħajirċievu l-barka jibqgħu bil-wieqfa fil-waqt li aħna noqogħdu bil-qiegħda. Ħanejdu t-talbiet, suppost hawn l-isqof magħna, imma ma setax jiġi, mela ħanitolbu għalih ukoll waqt li qed nofru lil Alla dawn it-talbiet ta' interċessjoni. Mulej, il-ħajja hija don prezzjuż mogħti minnek lil kull persuna umana. Għamel li tkun imħarsa u onorata fl-istadji kollha tagħha, mit-tnissil fil-ġuf sal-mewt naturali tagħha. Nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Ismek kbir Mulej u kbar l-emejjel tiegħek. Natuk ħajr għal grazzja kbira li tajt lil ħafna ġenituri Maltin u Għawċin li jkunu miegħek fit-tnissil tat-tarbija li jogħġbok tagħtihom. Birek nitolbuk in-nisel Malti u birek kull ħajja umana li jogħġbok issawwar. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej, seddaq u kabbar il-ħajja umana fil-ġuf ta' kull Iqaf magħha fil-ħtiġijiet kollha. Ħarisa minn kull ħsara u tiġrib.
wassala bil-grazzja tiegħek sa twelid tagħha u kompli ħsiebha f'kull waqt ta' ħajjitha nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Mulej iqaf mal-istaff mediku kollu sabiex fil-prattika u d-deċiżjonijiet tagħhom iħarsu dejjem id-dinjità ta' kull persuna umana. Għati nitolbuk id-den lill-mexxejja ta' pajjiżna biex jaħdmu dejjem id fit miegħek favur il-ħajja fartna u lil minna nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Mulej, birek bil-paċi tiegħek lil tant familji li tilfu t-tarbija jew li tixtiequ ikollhom tarbija. Għamel li jikbru fl-imħabba tagħhom lejn xulxin u lejk nitolbu. Smana nitolbuk mulej mela joqogħdu bil-wieqfa dawk il-koppji li qegħdin jistennew tarbija. Aħna noqogħdu bil-qiegħda u nibqgħu bil-wieqfa sakemm isir it-talb, issa jsir it-talb, imbagħad jiġi iberikkom. Imbagħad wara x'inti spiċċa t-talba nibqgħu bil-wieqfa għax nitelgħu bl-offerti tal-ħobs u l-inbi. O Alla, awtur ta' kull ħajja, birek nitolbuk lil dawn it-trabi fil-ġuf ta' ommhom. Ħarishom f'kull waqt u għatihom twelid b'saħħtu ħajkun sinjal ta' twelid mill-ġdid tagħna li qed iseħħ f'lena dejjimi tas-sema. Mulej, int li lil dawn in-nisa tajthom li jaslu għal ferħ kbir li jsiru ommijiet, għatihom il-faraġ fl-ansjetajiet tagħhom u rieda soda illi tmexxi lil uliedhom fil-modijiet tas-salvazzjoni. O Sid ta' żminijiet kollha li għażilt lil dawn l-irġiel biex jarfu l-grazzja u l-ġieħ li jkunu missirijiet. Għatihom il-kuraġġ f'din ir-responsabilità ġdida tagħhom u għamel minnhom eżempju ta' ġustizzja u ta' verità għall uliedhom. Mulej, żejjen lil dawn il-familji b'imħabba sinċira u dejjiema, issa li qed iħejju ruħhom biex jilqgħu fosthom lit-tarbija tagħhom. Mulej, inti qed fil-qlub tal-bnedmin kollha ta' rieda tajba sens kbir ta' staġib u qima għad-don ta' ħajja ġdida. Imla lil din il-komunità bil-fedeltà tat-tagħlim tal-Vanġelu u għati lill-membri tagħha rieda mġedda li jaqsmu fil-formazzjoni spiritwali ta' wliedhom fi Kristu il-feddej tagħna li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Issa ħajsir id-berik nibqgħu bil-wieqfa sal-aħħar u imbagħad inqumu kollha wara għall-offertorju. Ngħidilkom jien. Issa nqumu l-koll bil-wieqfa ħalli issir l-offertorju. Ħajtellgħu il-ħobs u l-inbit li jsiru bil-barka tal-Ispirtu Santu għall-kliem tas-saċerdot il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu.
اقعدوا بالقعدة. كنت مولي الله طالع يكون الشتاء بيتك طايل الموسم فطلعت أشوف من مصلحية غيرك عن دايما. قوموا بالوقفة. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. ħajilqa l-mulej minn idej sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fuq l-artal tiegħek mulej aħna l-qaddejja tiegħek edna l-offerti tagħna. Fil-ħnina tiegħek ilqaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Ħanerfawhom lejn il-mulej. Żuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem illi tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristus Sidna. U ħenna lina fid-djufijiet tagħna u oġbu jitwielet minn verġni. Miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxox tal-ħajja biex jatina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u d-dominazzjonijiet u tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti, ismew bitu l-art, mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna, Osanna, Osanna fil-oli tas-sema. Osanna, Osanna, Osanna fil-oli tas-sema. Imbirek min ġej f'isem il-mulej. Osanna, Osanna, Osanna fil-oli tas-sema. Osanna, Osanna, Osanna fil-oli tas-sema. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minraj ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi illi jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi, reġa' rat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Inqumu bil-wieqfa. Dan hu l-misteru tal-fidi.
tkun darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabru l-mewtijek mulej samatiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U mitċakontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġużepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejja issa mill-qalb nitolbu flimkien it-talba li Ġesu stess għallimna. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kull jum għatina llum, għafrilna dnubitna, bħalma nafru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fiż-żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassalna l-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li inti trid fija, inti li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxejn. Paċi magħkom, paċi magħkom. Paċi magħkom. Ħaruf ta' Alla. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan u l-ħaruf ta' Alla. Dan u li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħek, żejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ħejju ruħna sabiex nirċievu lil Ġesu. Ejja mulej Ġesu ġewwa fina. Ħalli nħalluk tibdilna fik.
nitaxqu b'Ġesu ħaj ġewwa fina. Nitolbuk Ġesu, ibdilna fik, inti tista' tibdilna fik. Għatina l-grazzja li dejjem nisimgħu. Nfakkarkom kif tispiċċa l-qudiesa, nibdew il-kant lill-Madonna, nitelgħu fil-kappella ħalli ngħidu 3 Avamrijiet il-Madonna u wara nieħdu ritratt flimkien. Nitolbu. Mulej int qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna, għamel nitolbuk li bdejn lajnuna s-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla.